Il-Ministeru tas-Saħħa konferma każi ieħor ta' COVID-19 li kien importat filwaqt li żdiedu 3 każi ġodda li riżultaw mill-post tax-xogħol kif ukoll 6 każi minn qraba li diġà kienu pożittivi. Dawn ħarġu miċ-ċifri mħabbra fuq Facebook fejn ta' kuljum qed jingħataw dettalji dwar il-każi li jkunu riżultaw fil-ġurnata ta' qabel. Min-naħa l-oħra mhu qed tingħata l-ebda informazzjoni dwar il-każi tal-aħħar 24 siegħa. Jiġifieri dwar 22 persuna ġdida li riżultat pożittiva. Dawn itellaw l-ammont ta' persuni li riżultaw pożittiv minn Marzu l-hawn għal 2068. Net News qed jibqa' l-uniku li xandar iċ-ċifri kollha ġurnati sal-inqas dettall. Min-naħa l-oħra 37 persuna riżultat li fieqet mill-virus u jekk wieħed jgħod magħhom ukoll li 13 persuna li sfortunatament tilfu ħajjithom kawża tal-COVID-19 l-ammont ta' każi attivi issaw ta' 521. Sa dan it-tant, meta kienet intervistata mit-Times of Malta, il-professur Charmaine Gauci ħabbret li la darba jiftħu l-iskejjel li studenti se jkunu obbligati jilbsu l-maskra meta jużaw it-trasport. Very important is that children of age over 3 years will need to wear a mask when they are on the school transport. Fl-aħħar 5 ijiem f'pajjiżna kellna aktar minn 140 każ ġdid ta' COVID-19 u dawn in-numri għadhom qed joħolqu tħassib fost l-għalliema u l-ġenituri.